Ħabib, nsemmilkom. Il-video li għandijalkom illum huwa biċċa mużika li ktibtha jiena stess. Barra nħobb indoq diski ta' ħadd ieħor. Inħobb nikkompon ukoll xi ħaġa jien. Issa jiena kif qed ngħidilkom m'inhiex xi mużiċista. Ġifieri mhux sa tara xi mużika minn dawk il-kbar tajjeb. Imma nipprova noħloq xi ħaġa. Jiena stess, jiena forsi kif tafu, inħobb ħafna l-melodija. Jien ma jiġbux dawk id-diski bil-bum bum u skossi u mbarazz, dawk idejquni, nitkellem straight, tajjeb. Imma il-melodija tiġibna ħafna u fil-fatt meta jkun xi biċċa mużika, ġieli ktieb toħrajn u meta fuq YouTube, ikun fina xejn ta' melodija, għax jiena l-melodija gvern toġobni. Issa llum il-kanzunetta għaw skużani il-mużika li ktibt jisima fil-fla song, tajjeb, fil-fla kulħadd jaf x'inhi. Biċċa blata f'nofs ta' bahar. U dil-mużika semmejta fil-fla song. Mela nispera ħbieb li dil-mużika li ktibt jien toġobkom. Mużika żgħira, mhux mużika grandja, imma jiena napprezza li nagħmel. Mhux li nagħmel ma napprezzax. Tajjeb, issa ħadd ieħor jgħid li jrid, ma jimportanix, imma jiena inkun kuntent li għamil xi ħaġa jiena. Zajra, memżod bun bira ħafna. All right? Mela għalikom fil-flasong. Biċċa mużika li ktibt jien jisimha fil-fla song. Nispera li oġbitkom ħbieb. Tajjeb, jiena kif għedtilkom jien m'inhiex xi mużiċista, ġifieri, imma napprezza li nagħmel, avolja forsi biċċa mużika żgħira, tajjeb, ħdej ħadd ieħor ma nibdiex. Imma napprezza li nagħmel jien. Mhux niftaħar nitkabbar u nurin xi ħaġa, laqgħax xejn. Inħoss li nagħmel u tal-lir. Ok? U kuntent li nagħmel. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni u tal-li rajtu l-video, nispera jogħġobkom. Il-ġurnata t-tajba.